Dinja l-istorja fi żmien Samuel il-profeta, il-poplu Iżraelita kien għaddej minn żmien imqalleb, attakkat mill-Filistin u ma tantx kienu bidjenti l-Ermulej allura dawn l-inkwiet illi ġralhom. Ejjew nisimgħu l-istorja. U n-nies ta' Kirjat Ġarim ġew u tellaw l-arka tal-Mulej u daħluha f'dar Abinadab. Fuq l-olja u qazzu lill-ibnu Elazar biex aħares l-arka tal-Mulej. U ġara mindu l-arka għadet f'Kirjat Ġarim illi għadda żmien twil, xi 20 sena. U dar Iżrael kollha kienet tilmenta wara l-Mulej. U Samuel kellem lid-dar kollha ta' Iżrael billi qal: jekk intom terġgħu b'qalbkom kollha lejn il-Mulej, warbu l-allat barranin u lill-Axtarot minn fostkom u dawru qalbkom lejn il-Mulej u waqdu lilu waħdu u jeħliskom minn id il-Filistin. Imbagħad u li Iżrael warbu lil Balaim u lill-Astarot, dawk kienu allat folots, u dew lil-Mulej waħdu. U Samuel qal: iġimgħu lill-Iżrael kollu f'Misfa u nitlob għalikom lil-Mulej. U nġemgħu f'Misfa u imlew l-ilma u sawbuh fl-art qudiem il-Mulej u samu dakinhar u qalu hemm: ħtejna lil-Mulej, ġifi aħna ħatjin qudiem il-Mulej. U Samuel għamel ħaq minn uliet Iżrael f'Misfa. U mal il-Filistin semgħu li uliet Iżrael inġemgħu f'Misfa, il-prinċpijiet tal-Filistin telgħu għal Iżrael. U meta uliet Iżrael semgħu dan beżgħu mill-Filistin. Uliet Iżrael qalu lil Samuel: la tiqafx tajat għalina lil-Mulej Alla tagħna biex jeħlisna minn id il-Filistin. U Samuel ħa ħaruf tal-ħalib u offrih kollu bħala offerta maħruqa lil-Mulej. U Samuel għajat lil-Mulej għal Iżrael u l-Mulej semgħu. U xejn Samuel kien qiegħed joffri l-offerta maħruqa, il-Filistin resqu biex jaħbtu għal Iżrael. Iżda l-Mulej ried b'ħoss kbir dakinhar fuq il-Filistin u ħawadhom u tkissru quddiem Iżrael. U l-irġiel ta' Iżrael ħarġu minn Misfa u għamlu għal wara l-Filistin u kissruhom sa taħt Bet-Kar. Imbagħad Samuel ħaġebla u qiegħda bejn Misfa u Sen u semmija Ebenezer u qal: sa hawn il-Mulej għenna. U hekk trażnu l-Filistin u ma żidux jitlu iżjed f'art Iżrael. U jit il-Mulej kienet kontra l-Filistin il-jiem kollha ta' Samuel. U l-bliet u l-Filistin kienu ħadu minn għand Iżrael ingħataw lura lill-Iżrael minn Ekron sa Gat. U l-medda tagħhom Iżrael ħelisa minn id il-Filistin. U hekk kien hemm sliem bejn Iżrael u bejn l-Ammurin. U Samuel għamel ħaq lill-Iżrael il-jiem kollha ta' ħajtu. U kien imur minn sena għal sena idur Betel, Gilgal u Misfa u jagħmel ħaq l-Iżrael f'dawk il-postijiet kollha. Imbagħad kien jerġa' lura lejn Rama għax hemm kienet daru. U hemm kien jagħmel ħaq lill-Iżrael u hemm bena artal lil-Mulej. Tmur fejn tmur f'liema pajjiż tixtieq u anke f'Malta issib monumenti. Monumenti li ifakru avvenimenti importanti. Aħna għandna wieħed quddiem il-qorti tal-assedju l-kbir, ieħor il-Furjana fejn iduru tal-ewwel tat-tieni gwerra. Għandna monumenti għal nies famużi Maltin, Prim Ministri, Presidenti ta' Malta. Għalfejn nagħmlu dawn il-monumenti? Biex ifakruna. Infatti kelma gustusa Maltija hija mafkar. Bih taraħ u tiftakar. Taraħ u tiftakar. F'din il-ġrajja hawnhekk Samuel għaraf l-importanza illi bħala komunità ikollna dawn il-monumenti illi jservuna ta' xprun, jisu inigżuna l-qudiem, jimmotivawna għal ħajja aħjar. F'din il-nofs ta' taħwit
وغwerer وباتالji ma l-Filistin li kienu jħabtuhom kontinwament. Wara rebħa tremenda fejn il-mulej jgħidilna rriet bħoss kbir dakinhar fuq il-Filistin u ħawwadhom u tkissru quddiem Iżrael. U Samuel ħa l-okkażjoni biex qabad ġebla u semmija Ebenezer li tfisser ġebla ta' għajnuna. Ġebla ta' għajnuna. Il-vittorja ta' Iżrael dakinhar ma kienx riżultat tas-saħħa militari tal-Lut. Laqqas minħabba l-istrateġija famuża tagħhom, laqqas id-den tagħhom, imma rebħu b'intervent divin u daka jott għalina l-koll li kieku Alla ma indaħalx fil-ħajja tagħna, konna nibqgħu fl-istess stat miżeru ta' dnub mhux vera. Din il-kapitlu li rajtilkom nistgħu nisiltu 3 punti importanti minnu. Iridu nibdew l-ewwel biex nirrevedu l-passat, naffermaw il-preżent u wkoll nantiċipaw il-futur. Nibdew billi nirrevedu l-passat. Qegħdin f'tarf tas-sena 2025 u qisna minna ma rridu tibda tħares lura x'ġaralna matul din is-sena. U hemm min kapaċi jirrakkuntalna ġrajja personali illi tqanqalna estremament, hemm min jgħid illi kollha kemm aħna għandna l-ister tagħna u li nirrevedu l-passat huwa għaqli. Anke biex naraw kif aħna sejrin, x'inhu l-andament tal-ħajja tagħna, tal-fidi tagħna, l-imħabba tagħna, vera? L-modi ta' l-Iżraeliti kien immarkat b'falliment da parti tagħhom, falliment illi kienu dbedu l-mulej, bdew jaduraw Alla oħra, l-Ashtarot, il-Balaim, u Samuel ikkorreġihom għalilhom warbuhom dawk dawk huma Allat Folots. Duru lejn mulej. Vers 3 jgħidilhom jekk intom terġgħu b'qalbkom kollha lura lejn mulej, warbu l-allat tal-Astarot minn fostkom u dawru qalbkom lejn mulej u waqdu lilu waħdu. U jeħliskom min il-Filistin. Aqdu lilu waħdu. Il-mulej li huwa l-uniku Alla ħaju veru huwa denju tal-servizz u tal-qima u tal-imħabba kollha tagħna. Samuel ma qallilhomx dakinhar meta waqqaf dak il-plier, dik il-ġebla, dak il-monument. Ebenezer ma qallilhomx sissa intom kontu bravi, qallhom sissa l-mulej jenna. Ma qallilhomx sissa intom kontu għaqlin jew bidjenti jew intelligenti. Xem minn dan. Sissa, il-mulej enna. Samuel rikonoxxa il-providenza ta' Alla favur il-poplu tiegħu Iżrael. Alla jippreservhom, ma kienx ħaqhom. Ġifieri hija toħroġ ċar ħafna il-fatt l-apostasiji tagħhom li huma kienu qegħdin jinsew lil-mulej, iwarbuh, jippreferu allat barranin. U frattant Alla ippreservhom. Alla għenhom. Alla ma telaqhomx u laqqas abbandunhom. Il-fatt li Alla jgħinna mingħajr l-għajnuna tiegħu ma nkampawx. L-għajnuna aħna ġilli niċċajtaw bil-Malti, l-għajnuna f'kollox tajba ħalli flikel. Vera? Imma anke flikel hija tajba għax ma nimmaġinanix jiena niekol isni patri ġoċella waħdi. M'hemmx gost. Il-gost huwa li inti qiegħed fi ħbiberija f'xirka ma' ħadd ieħor qed gawdi dik ix-xirka flimkien mhux vera. U allura anke f'pajjiżna insibu azzjendi jew għaqdiet jew volontarjat illi ħsieb tagħhom huwa li jgħinu. Għaliex għax narfu kemm aħna dipendenti minn xulxin. Għamma jekk jiena irrid nagħmel panina, tajjeb, u mmur allura għand tal-merċa, tajjeb, biex sibtu l-panina kellu bżonn il-fornar. U l-fornar kellu bżonn
للشحات اللي importat من برا، والimportatur kellu bżonn xi darba oħra lill-ispiżjar, l-ispiżjar kellu bżonn il-pulizija, l-pulizija kellu bżonn lin-notar, kollha xi darba oħra ħniġu bżonn xulxin vera. Hemm dak in-network illi ma naqdux u anke fuq standard jerġa' aktar formali jinsibu azzjendi f'Malta bħalma l-appoġġ. L-appoġġ fatta ġebla l-bot minn hawnhekk hux vera għal tfal żgħażagħ li jkun jonqoshom affarijiet jaġevolawhom. Il-Caritas għal min forsi jkun inqabad taħt l-influenza ta' droga. Għandna Puttinu, jekk inti għandek bżonn tagħmel operazzjoni u m'għandekx finanzi biżżejjed, Puttinu jgħinek biex issifer l-Inspire li jagħti servizzi eċċellenti għal dawk li għandhom bżonni speċjali. U nisma' nsemmu Food Bank għal min forsi ma jlaħħax bil-budget li għandu. U l-iskantajt jiena li f'Malta biss għandna xi kemm għandna minn dawn l-organizzazzjonijiet. Mif kieku ngħidilkom għandna 3000. 3000 li jgħinu mhux biss lin-nies imma anke lill-annimali wkoll. Għala le. 3000 azzjenda ta' għajnuna. L-għajnuna għandna bżonna hux vera. Il-Bibja hija miżgħuda b'dan il-lingwaġġ u b'dil grammatika ta' grazzja li Alla jgħinna meta bid-dritt jista' faċilment jabbandunana u jitlaqna. Imma Alla jgħinna. Għanna anke jekk taqra biss is-salmi, intikom biss 3 battuti fejn għandna iċċelebrat dan il-fatt meravigliuż li Alla jkompli jgħinna. Salm 121. Se nerfa' għajnejja l-muntanji. Mnejn se tiġi l-għajnuna tiegħi? Ġifieri jien nisapaw u ħantawwal il-vista tiegħi sal-libat xefaq mad-dawra mejt. Mnejn ħad tiġi l-għajnuna tiegħi qed jgħid. L-għajnuna tiegħi tiġi mingħand is-sit li għamel s-sema u l-art. Għandna Alla omnipotenti, il-ħallieq tal-univers, dak huwa l-għajnuna tagħna. Salm ieħor, kieku s-sit ma kienx fuq in-naħa tagħna, kien jiġri li l-ilmijiet igelglu minn fuqna, kien jiġri li jgħaddu minn fuqna l-ilmijiet ifferoċjati. Alla li kapaċi wkoll jeħlisna mill-perikli u mit-traċedji. Salm 127, jekk kemm il-darba s-sit ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu dawk li jibnuha. Tista' tinvesti l-enerġija kollha tiegħek u l-ħsieb kollu tiegħek. Il-mulej jibni għad-dar. Dan huwa l-lingwaġġ tal-Bibja. U allura jekk aħna jkollna nagħmlu onestament survey ta' din is-sena, x'insibu? Insibu li da parti tagħna id-dnubiet jumiljawna, dawk iż-żelqiet, dawk l-iżvijar tagħna, dik il-bruda spiritwali tagħna, dawn l-affarijiet jumiljawna anke jħamrulna wiċċna quddiem il-mulej. Il-provi illi għaddejna minnhom urew x'insarfu. Urew x'insarfu. Imma għaddejna minn perikli fiżiċi, għaddejna minn disfatti, disappunti. Din hija x-xoqqa ta' ħajjitna x'vera. Din hija hekk magħmulin. Tlajja u nżul, frustrazzjonijiet, dilemmi li tħossok ma tafx taqbad tagħmel. Għandek bżonn għad deċiżjoni importanti, imma jekk tmur fuq ix-xelluk ħażin, jekk tmur fuq l-lemin ħażin ukoll. Dilemmi tal-ħajja, l-ansjetajiet illi jaqbduna, ħafna drabu fuq il-post tax-xogħol, l-uġieħ tal-qalb illi ħadd ieħor jikkawżalna, speċjalment li jeżistana, meta ma jġibux ruhom skont il-livell li nixtiequhom, mhux vera. Imma fl-istess ħin ukoll f'din is-sena li issa waslet biex jispiċċa, esperjenzajna wkoll tagħmel ġodda. Kien hemm bħal kieku infetħet tieqa ġdida u l-kamra li kienet tinxtam bil-moffa issa daħal nifs ta' arja ġdida fija. U ħassejna li kien hemm iwa meta l-folja nqalbet. Il-folja nqalbet.
Konnin għaddejjin f'dil karina missa l-folja qalbet. Kien hemm ċelebrazzjonijiet. Jekk xejn ta' iluq snina. Ma ċelebrazzjoni sbieħ. Mhux vera. Staġuni ta' stejqien fejn forsi kont Brit twarrab xi ftit imma l-mulej ġibdek lura bil-ħbula ta' mabtu ġvera. Issa, il-mistoqsija il-kbira però minn dawn l-esperjenzi varjati kollha li għaddejna minnhom. Il-mistoqsija l-kbira ngħidalija, il-mistoqsija pivotali, il-mistoqsija determinattiva hija din. Għaliex għadna fil-mixja tal-fidi insegwu wara li mallem tagħna dak li darba kien mislub u istar xoxtat u eżaltat fl-osmut. Għaliex għadna insegwu warajh. Għaliex il-perikli u s-seduzzjonijiet huma tant qawwija u frattant għaddejna sen oħra bħala disċipli ta' Ġesu Kristu. Għaliex jiġri hekk? Jien naħseb il-risposta mhijiex diffiċli biex niskopruha. Risposta tinsab eżattament nistgħu nikkwotaw il-kliem tal-profeta Ġeremija fejn jgħid li huwa sforz li mħabba fidila tas-sit li ma ntemmejniex għal kollox. Għax il-modri tiegħu ma jedewx huma ġodda kull filgħodu kbira hija l-fedeltà tiegħu. Għandek hawnhekk raġuni li tikkonsisti fi tliet affarijiet: l-imħabba, il-modrija u l-fedeltà tagħha. Tliet ħjut li flimkien jagħmlu ħabel li ma jqatax. Alla iżomna bil-imħabba fidila tiegħu, bil-modrija, bil-fedeltà tiegħu. Jekk Alla ta' kelma illi hu l-istess wieħed li sejħilna iżomna, Alla ta' bilħaq iżomna. U dik hija il-meravilja li aħna għandna ħabta illi ninsewha. Imma hija xi ħaġa li tlewwen u tagħti ġmiel kbir lil ħajja tagħna minn sena għall-oħra. Jekk l-omnipotenti, jekk Alla missierna ma jweżinniex, ma jgħinniex kull mument bidu, immedjatament naqgħu żorba. Immedjatament niġu fix-xejn. Illi nibqgħu mqabdin bruħna u ġisimna ma' Kristu ibnu huwa monument ta' grazzja divina. Huwa l-Ebenezer, il-nies li jarawna jistgħu jgħidu dak huwa Ebenezer, ġebla ta' għajnuna. Mafkar li Alla qiegħed iqajjem għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Mela, kif għadna tajjeb li nirrevedu l-passat, imma wkoll rridu naffermaw il-preżent. Naffermaw il-preżent. Wasalna saw. Hija xi ħaġa tremenda illi qegħdin ngħixu f'din il-ġurnata tal-lum. Dan huwa l-jum illi għamel il-mulej. Ejjew nifirħu u nitennew fih. U dik ma kull għodwa nistgħu ngħiduha vera jew le, ma kull għodwa nistgħu ngħidu dan huwa l-jum illi għamel il-mulej speċifikament għalija, għal-ħuti, għal-bqija tal-ħlejja kollha tiegħu. Illum jekk tisemgħu leħnu twebsux qalbkom kull darba l-Bibja tpoġġi dal-aċċent da l-enfasi fuq illum. Il-passat hemmhekk qiegħed, il-futur hemmhekk qiegħed, imma llum. Illum illi għandu ċavetta u l-muftieħ għall-azzjoni tagħna. X'se nagħmlu f'dalka illum jekk tisimgħu leħnu twebsux qalbkom. Samuel hekk prova illi ġibhom konxi lil sħabu. Intom dbettu imma l-mulej ma talaqkomx. Sissa l-mulej għenna. Il-ġebla illi Samuel waqqaf u semmija Ebenezer, sissa l-mulej għenna, ma kienx dekorattiva, probabilment kienet ġebla. La mnaqxa, la skolpita, xejn. Laqqas kienet xi relikwa jew xi charm maġiku, imma kienet kateketika, kienet tallem. Dak li kien ħares leha u kien jiftakar għalfejn il-profeta għamlinna dik il-ġebla.
dik il-ġebla tfisser xi ħaġa. Dik il-ġebla qiegħda hemmhekk għal xi raġuni. M'hemmx għalfejn ikun hemm kitba fuqha. Pereżempju, bejn qalqa oħra f'Malta nagħmlu slajjem vera, dak il-ġebliet kultant u tant ma jkellmux dak il-ġebliet imma qegħdin jgħidulek min hawn law ta' Peppi u min hawn law ta' Fredu. Il-ġebla weħida kapaċi tagħmek. U allura Samuel rid jgħallem lin-nies ta' madwaru kif ukoll il-ġenerazzjoni li ġew warajh illi il-mulej ħadem favur tagħna. Il-mulej għenna. Il-mulej huwa Alla tagħna. Illum Alla wkoll jikmandana niftakru. Jikmandana niftakru għalax il-fidi preżenti tagħna araw taqblux miegħi. Il-fidi preżenti tagħna kapaċi tkun assaltata mit-tnessija nibdew ninsew. Bħalma marit ikollu bżonn xott, injezzjoni jew kors ta' pilloli. Għalfejn it-tabib jagħtih dik il-prescription. Għaliex? Għax ġismu waħdu fl-istat dajef tiegħu mhux ħajrkupra faċilment qabli jmur aktar lura, jirkadi aktar. Imma b'dik ix-xott tgħinu. U allura il-fidi tagħna meta niftakru fl-emejjel moddija tal-mulej, il-fidi tagħna tistejqer. Il-fidi tagħna tgħaddi l-qudiem. Meta niftakru is-servina ta' mediċina għar-ruħ. Ir-ruħ kapaċi tintelaq, kapaċi tkun bħal bilbla, tola fis-sema, tkanta ħajja. Imma kapaċi wkoll illi tħossa maxxa. Meta niftakru nkunu qegħdin nagħtu xott lill-fidi tagħna. Araw x'jgħid is-Salmista f'Salm 77. Se niftakar fl-opri tas-sit. Hija riżoluzzjoni tajba din. Se niftakar fl-opri tas-sit. Żgurament se niftakar fl-eġubijiet tiegħu mill-qedem. X'eġubijiet għamel mill-qedem? Il-ħolqien. Is-sejħa ta' Abram, il-qawma ta' Iżrael, il-fatt li Alla finalment bagħatilna l-ibnu Ġesu biex bis-salib tiegħu jifdina lih innifsu. Dan huma l-eġubijiet tiegħu mill-qedem. Se nimmedita fuq ix-xogħol kollu u immaħħaħ fuq l-opri tiegħek, tmaħħa ġifieri toqgħod kwiet għall-affarijiet tiegħek u tirrifletti u terġa' tirrifletti. U Alla triqtek hija bil-qdusija. Liema Alla kbir. Liema Alla kbir daqs Alla tagħna. Int Alla li taħdem iġubijiet għarraft qawwietek fost il-popli. Fdejt bidrijek il-poplu tiegħek. Nitaraw meta aħna niftakru x'għamel Alla favur tagħna, il-fidi tagħna tieħu spinta l-qudiem. Issa tgħidu li kif niftakru allura, kif niftakru? 3 mezzi prinċipali. L-ewwel bil-kelma. Il-kelma l-iskrittura mqazza hekk kif aħna qegħdin niffamiljarizzaw ruħna magħha, niltaqgħu magħha, nikkonfrontawha regolarment, preferibilment kuljum. Bħalma nieklu u nġabru mal-mejda kuljum. Dik il-kelma tiddrittalna dak il-sentimenti tagħna għandhom ħabtu jawġulna. Meta ma tħossokx tajjeb, anke jekk tkun is-sema griża, xi wħud minna jaqgħu qishom malinkoniċi. Xi konna bżonn? Meta tħossok fiżikament maxxex, dajef, mitluq. U s-sentimenti tiegħek bdew jgħidulek Alla warbek, Alla nsik. Imma meta hija tiftakar bil-kelma, pereżempju fejn Alla jgħid jiena ħabbejtek bimħabba eterna. Għalhekk jiena komplejt inżomm għalik il-fedeltà tiegħi. Dik il-kelma ħasservi bħala xott. Il-memorja li tgħinek terġa' tirkupra l-fidi tiegħek.
ħaniftakru wkoll permezz tal-Ewkaristija. L-Ewkaristija Ġesu għamilha ħudu u kuru għamlu dan b'tifkira tiegħi. B'tifkira tiegħi. Għandna ħabta l-vista tagħna tallaċċja ruħha ma' 1000 oġġett. Imma għandna bżonn daqstant illi nerġgħu niffukawha fuq dak li huwa ta' bilħaq importanti. Kristu u l-fidwa tiegħu għalina u x'vera. Kif niftakru? Permezz ta' xulxin. Għalhekk Alla jrid il-xirka ta' bejnietna, il-komunjoni tal-qaddisin biex inħeġġu lil xulxin, nixprunaw lil xulxin, neżortaw lil xulxin, nenkoraġġixxu lil xulxin, nagħlmu lil xulxin. Bil-kuntatti ta' bejnietna, tajjeb, ħanżommu lilna nfusna sħan, qawwija, potenti fil-fidi tagħna. Mela, id-dina qisek għandek mara tad-dar. Meta ddaħħal seftura magħha id-dar, għalfejn ddaħħalha magħha. Raġuni waħda. Biex tgħinha. Dik is-seftura qiegħda hemmhekk biex tgħin lil mara tad-dar. Il-memorja hija s-seftura tal-fidi. Ipprova f'muha. Il-memorja meta niftakru fl-emejjel passati tal-mulej, x'għamel il-mulej favur tagħna? U li ma frankajx l-istess ibnu ma taħalina l-koll. Kif ma jitinx miegħu b'xejn ħwejjeġ kollha? Dik biss il-memorja ta' dik il-ħaġa li Alla diġà wera li hu nnifsu favur tagħna. U allura ma jistax ikun kontra tagħna. Il-memorja s-seftura tal-fidi. Fejn u meta l-fidi taħbad tiddajjef, il-fidi isseħ l-seftura mhux biex tieħu posta, biex tassistija, biex tgħinha. Mela, nirrevedu l-passat, naffermaw il-preżent u wkoll jridu nantiċipaw il-futur. Il-futur għadna ma rajniex, imma qiegħed li lim ix-xefaq. Il-kurjuża hi illi l-bieraħ u l-bieraħ kollha tafu mhix ħaddejtu u l-bieraħ lula, vera? Hija xi ħaġa tant qrib imma tista' terġa' tiksibha lura le. Tifhem? U l-futur huwa insostanzjali, għaliex ma nafuhx. Qegħdin illum li hija linja diviżorja bejn il-passat u l-futur. Kurjuża ħafna il-natura umana kif Alla ħalaqna, Alla jgħix fl-eternità. Iż-żmien ma jaffettwax, iż-żmien huwa għamlu, iż-żmien jaffettwa lilna li aħna kreaturi limitati. U l-lum huwa propjament din il-linja illi tiddividi, illi tiddistingwi il-passat mill-futur. U frattant dik l-lum hija kollox. U l-lum ukoll Ġesu kemm il-darba jgħidilna biex naħsbu għal-futur. Mhux għax nistgħu il-futur mhux fidejna, imma pereżempju jgħidilna x'iswi l-bniedem jekk jirbaħ id-dinja kollha. Mbagħad jitlef ruħu. Ġifieri iridna ngħixu perspettiva illi hemm futur, mhux futur illi se jagħlaq mal-aħħar nifs tiegħek. Il-bniedem jibqa' eżistenti lilin mill-qabar. U allura kif jaqblilna nħarsu l-ġejjieni? L-aħjar ħaġa nagħmlu hija li nikkommettuh lil-mulej. Il-ġejjieni huwa fidejh, diġà jafu bid-dettalji kollha tiegħu, u allura rridu nittamaw mingħajr ma nkunu prożuntużi. Nafu li l-mulej Alla twajjeb lejna, bħalma nkantaw futur tiegħi fidejk, mhux se nindaħal jien. Skont kif ikun l-aħjar, iftaħ u għalaq bibien. Għattefa kultant nkun rridu li tingħatana dell-opportunità u dal-impjieg u sabaħu dalam. Imma kemm hu tajb ngħidu skont kif ikun l-aħjar, iftaħ u għalaq bibien. Għax il-futur tagħna huwa fidejh. Samuel meta għamel dik il-ġebla, dik il-monument, għallilhom sissa il-mulej sissa. Ma kienx qed jimplika illi l-futur se jkun faċli. Imma stqar
اللي Alla huwa għajnuna għalihom, huwa l-assistenza indispensabbli illi mingħajrha ma setgħux jgħaddu. L-istess Alla li sejħilna li sejjaħ lilu lilek personalment huwa Alla illi jindokrana u jwassalna sad-destinazzjoni tagħna. Għaliex il-patt tiegħu ma jinbidilx, dak sempliċi. Il-patt tiegħu ma jinbidilx. Alla ma tix kelma u jirtira lura, Alla huwa Alla ta' fedeltà kbira. Għalhekk il-Bibja tgħidilna l-Ġesu Kristu huwa l-istess il-bieraħ, l-lum u għal dejjem. Ġesu fin-natura tiegħu jibqa' l-istess, fil-wedi tiegħu jibqa' l-istess. Eżajija għandu kelma poetika u sabiħa ħafna. Tottalija personalment ħafna. Sa xjuħija tiegħek jiena hu. U nibqa' nġorrok sakemm xarek jibjat. Jien għamiltek, jien nerfek, u nġorrok u neħilsek. Anke żgħażagħ fostna xi darba ħajikbru u se jkollhom bżonn dik l-għajnuna minant il-mulej. Tajb li narfuha minn issa stess. Il-konfidenza futura tagħna, x'konfidenza għandna għal-ġejjieni? Dik il-konfidenza hija ankrata fid-digriet etern tal-Alla. Alla u Alla twajjeb. Alla u Alla illi ġwan jgħidilna Alla huwa mħabba. U dawk li jagħmru fil-mħabba jagħmru fih u Alla jagħmar fihom. Il-konfidenza tagħna hija mibnija fuq il-patt stabbli tiegħu. Huwa patt u ftehim solenni li Alla intrabat magħna biex ikun Alla tagħna u aħna nkunu l-poplu tiegħu. Il-konfidenza tagħna wkoll hija konfidenza ġenwina il għaliex tiddependi fuq il-fedeltà tiegħu, mhux fuq il-fedeltà tagħna. Nixtiequ u għandna nkunu fidili lejh. Imma kieku r-rabta ta' bejnietna tiddependi fuq il-fedeltà tagħna, m'għandniex ċans. Il-futur tagħna jistrieħ fuq il-fedeltà ta' Alla nnifsu. Pawlu hekk qalilhom il-Korintin. Allora aħna nistennew bil-ħeġġa ir-rivelazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li wkoll se jikkonfermana sa-tmiem. Alla se jikkonfermana sa-tmiem. Mhux se jiġbem, mhux se jiddeq minna. Alla jafna bisimna. Se jikkonfermana sa-tmiem bla tixlija, bla ebda akkuża ġifieri. Fjum Sidna Ġesu Kristu, fidilu Alla li minnu kontum sejħin għax-xirka mibnu Ġesu Kristu Sidna. Ġifi ir-relazzjoni tagħna ma' Alla mhijiex ċans jalaq. Mhijiex ċans jalaq. Aħna uliet fid-dar tiegħu. Fid-dar tiegħu. Alla etern jieħu ħsiebna fi żmien. Alla etern jieħu ħsiebna fi żmien. U kif jieħu ħsiebna? Bil-modrija tiegħu, bil-kumpassjoni tiegħu. Bħal l-istess kif ġara fi żmien Samwel u ġvera. Dawn nies l-Iżraeliti kienu qegħdin isofru disfatti militari minħabba diżubbidjenza tagħhom. U frattant Samwel għamel dan mafkar. Sissa il-mulej għenna Ebenezer. Naqbel ma' Spurgeon meta qal inħares lura l-snin moddija u ma nara xejn ħlifnina. Inħares lejl ġejjini u ma nara xejn ħlief ħniena. Kliem ta' erf. Mela, nirrevedu l-passat, naffermaw il-preżent, nanticipaw il-futur. Se tkun ir-reazzjoni tagħna? Jista' jkollna 20 reazzjoni, imma ħanillimitaw ruħna għal 3 biss. L-ewwel nett, la darba il-mulej sissa għenna rridu nirreaġixxu billi nduru lejh fil-pront. Hekk eżortom Samwel, hekk anqalhom ħudu azzjoni, duru lejh fil-pront, aqdu lilu għattu. U l-istess ħaġa rridu nagħmlu aħna. Nduru lejh fil-pront. Ir-rakkonti jgħidilna li nġemgħu f'misfa u imlew l-ilma u sawbuh fl-art quddiem il-mulej u samu dakinhar. Is-sawma hija espressjoni ta' umiljazzjoni quddiem Alla u ġvera. U qalu hemm aħna ħatjin quddiem il-mulej. Aħna ħatjin. Rridu narfu
اللي الذنوب tagħna beduna minnu irridu nduru lejh. Għaliex nduru lejh? Għax nafu li Alla jilqana. Alla jilqana. Romani 2 vers 4 difatti jgħidilna li Alla juri tjieba tant kontinwa mhux biss magħna wliedu ta' ma' kulħadd juri twieba. Ma' kulħadd jagħtihom in-nifs, jagħtihom l-ikel, jagħtihom il-xorb, jagħtihom l-ilbies, jagħtihom djar, xi ftit jew wisq il-kulħadd. Il-kulħadd. Hemm salmi li ċċelebraw kif Alla anke juħsib l-annimali. L-univers kollu tiegħu. Ma Romani 2 vers 7 jgħidilna jaqgħu qed tiddisprezza r-rikkezzi tat-tjubija tiegħu u tat-tolleranza u l-paċenzja tiegħu bla ma taf il-tjubija ta' hija maħsuba biex tmexxik lill-indiema. Alla juri tjieba magħna avolja ma ħaqniex biex għanqalna, biex jimmotivana, biex nduru lejh. Għax huwa l-ħajja vera tagħna. It-tieni, ir-reazzjoni għandha tkun illi la darba sibnieh appoġġ qawwi lil Alla, sibnieh l-għajnuna tagħna, ejjew nkunu u nibqgħu konfidenti fih. Konfidenti fih. Salm 46. Alla huwa r-refuġju u l-qawwa tagħna. Għajnuna preżenti ħafna fil-għawġ. Ħaniftakru fil-passat u itirilna kull dubju illi le, Alla huwa favur tagħna. Imma Alla huwa wkoll preżenti, għajnuna preżenti ħafna fil-għawġ. Alla huwa relevanti. Alla jimpurtah minna preżentament. Minħabba fek mhux se nibżgħu. Avolja l-art tinbidel u l-muntanji jirtodu qalb il-baħar. Le, meta għandna l-konfidenza tagħna fih li huwa l-omnipotenti, il-biża' jtir lem. Il-biża' jtir lem. Il-biża' fejn jippenetra fejn m'hemmx imħabba. Ma aħna nafu li Alla rrikmanda l-imħabba tiegħu lejna billi meta konna għadna bidinbin Kristu miet għalina. U dik hija l-konfidenza tagħna. It-tielet ħaġa kif nistgħu nirreaġixxu. La darba Alla refana u għenna ejjew nroddulu ħajr. Ejjew nroddulu ħajr. U mhix xi ħaġa din sekondarja. Pawlu meta ta' diversi direttivi jisom bum bum bum, waħda wara l-oħra. Bħalli kieku qed jgħid dawn huma dawn importanti. U żommhom f'moħħkom. Jgħidilna firħu dejjem għandna l-fejn u żgur. Alla huwa l-Ebenezer tagħna, il-ġebla tal-għajnuna tagħna. Ifirħu dejjem, jitolbu kontinwament għax nafu li Alla huwa l-ħaj li dawk li jersqu l-tron tal-grazzja tiegħu mhuwiex se jiddiżappuntom. Irringrazzjaw f'kull ċirkostanza jgħidilna, f'kull ċirkostanza jekk huwa mart jew saħħa, jew nuqqas, jew xeba, f'kull ċirkostanza irringrazzjaw għax din hija r-rieda ta' fi Kristu Ġesu għalikom. Smajtu b'Matthew Henry ġili semmejni hawnhekk. Matthew Henry il-famuż kummentatur tal-Bibja darba qal sentenza ħajkolli ngħidha bl-Ingliż biex taraw iżbuħja tagħha. Thanksgiving is good, but thanks-living is better. Thanksgiving is good. Tajjeb li trott ħajr l-Alla u tirringrazzjah. Ma thanks-living iġifieri li ħajtek tkun trofew kontinwu u konvinċenti kemm inti grat li Alla. Thanks-living is better. Bħala u li tissaltna m'għandniex għalfejn intemmu din is-sena bil-biża' jew xofa, jista' jkunu xofi dispjaċi hemmhekk qegħdin, imma ma ħalluhomx illi jirkbuna. U rridu ntemmu wkoll sena m'għandniex għalfejn nikkongratulaw li nafusna wasalt fa' wasalt. Alla wassalni saw. Ma nistax nittabta fuq spaltu ngħid tar kemm jimbravu. Wasalna fuq wasalna. Alla wassalna saw. Bħalma bdejnija dis-sena rridu ntemmuha f'adorazzjoni tal-kbir Jahwe. Il-bidu it-tmiem ta' kollox, l-alfa u l-omega ta' kull ħaġa. Illi dan Alla li huwa tant lilin minna. Alla trascendenti, Alla misteru fih nifsu.
avviċinana permezz ta' ibnu Ġesu. L-Emmanuel, daqshekk importa ħalla minna. Illi sar wieħed bħalna. Dan huwa l-istess Alla li Mosè jgħidilna dwaru. Alla etern huwa r-refuġju tiegħek u taħtek hemm id-dirajn dejjima, taħtna hemm id-dirajn ta' Alla li qegħdin iżommuna, qegħdin jappoġġjawna, qegħdin jerfawna. U se jkeċċel id-dewwa tiegħek minn quddiemek u jgħid eqridhom. Għandek il-biżgħat ta' xista jiġi quddiem l-dewwa tiegħek, ix-xitan, l-anġel ħżiena tiegħu, il-seduzzjoni ta' id-dinja, il-laħam li dejjem jittantak u dejjem ifixklek. Alla dawn l-dewwa tagħna qatt jeqridhom. Pawlu jgħidilhom lir-Rumani u jgħid lilna wkoll ovvjament. Alla ma jdumx, ma jisħaq lil Satana taħt irġilejkom ma jdumx. U dik hija t-tama tagħna. Għandna l-protezzjoni tiegħu, l-istabbiltà tiegħu, l-għoża u l-wens tiegħu, il-faraġġ u t-tama minħabba fih. Kristjan, int min int, dawn kollha huma tiegħek minħabba Kristu. Ma qlajthomx int? Ma jxirqulekx, imma Kristu għalalek id-dritt għalihom. Ebrej kapitlu 13. Żgurament mhux se nħallik jgħidilna l-mulej. Lanqas qatt mhux se nabbandunak. Biex hekk inkun nistgħu ngħidu b'konfidenza is-sit jgħinni, qed tarawha l-Ebenezer fit-Testament ġiet fejn tidher. Is-sit jgħinni. Is-sit kien fi żmien Samwel l-Ebenezer tagħhom. U għal-Ebenezer tagħna illum il-ġurnata. Is-sit jgħinnu mhux se nibża. X'jista' jagħmel lill-bniedem? X'jista' jagħmel lill-bniedem? Xejn affattu. Għax hekk Alla magħna min jista' jkun kontra tagħna. Amen.